Stewart qed iwaħħlu issa fil-gvern. Stewart. Nimmaġa li smajt l-isqarrija ta' Stewart li ħarġu dal-għodu, qed iwaħħlu fil-gvern. Xi twieġeb għal dan? Naħseb li l-gvern wieġeb hemm stqarrija u Il-gvern wieġeb biss li qed iserraħ ras in-nies. Kif tkun qed isserħulhom rashom in-nies? naħseb U l-flus lura dawn insterqu. li ma flus. Mhux tad-daħ naħseb di ta' Li ġifieri. ma flus. Iġvin tgħid da snin kollha ma nsterqux il-flus minħal il-poplu Malti il-miljuni mis-suppost servizz tas-saħħa li ma ħadniex. Li ma flus. Ngħidlek. Il-flus ħallasna l-Stewart. Mhux tal-ħaddiema biss qed ngħidlek, il-flus ħallasna l-Stewart. Il-ħaddiema kienu jitħallsu mill-Gvern Malti. Il-flus tajna l-Stewart għas-suppost investiment li għamlu fejjat. Kif? Il-flus tajna l-Stewart għas-suppost investiment li għamlu. Ara, fil-kussjoni tal-flus, naħseb li l-gvern kien ċar. Ministru Stewart qed iwaħħlu fil-gvern issa. Xi twieġeb? Segwu d-dibattitu li se jkun hemm illejla fil-Parlament. L-istess weġiba tittuni għal xi istess weġiba kollha. Għax dik hija tweġiba li għandha Blinti bħala Ministru tal-Finanzi tajnihom dal-flus kollha l dan nies u ma għadna xejn lura, ħan nibqgħu ntuhom il-flus. Nassigurak li l-Gvern ħajkun qed jieħu l-azzjonijiet kollha meħtieġa sabiex iħares l-interessi tal-poplu Malti wawċi. Ministru, Stewart qed iwaħħlu issa fil-Gvern Malti. Xi twieġeb għal dan? Grazzi ħafna. Possibbli m'għandekx imma opinjoni jew tweġiba Ministru. Grazzi ħafna, grazzi. Xiex da silenzju kollu minn ħadha l-Gvern, ma ta' straqna. Il-Gvern sara il-miljuni ta' flus il-poplu. Ġinti ma tħossokx gilti li l-Gvern sara dal-flus kollha. Grazzi ħafna lejla na dibattitu interessanti u looking forward to the debate. Grazzi. Skomdi mmessu xiex, buħal xiex. Assolutament minix skomdu. Grazzi. Kieku minti skomdu tweġibni, Ministru. Grazzi mill-qalb, grazzi ħafna. X'responsabilta jieħu l-Gvern għal dak kollu? Il-gvern se jagħmel dak li fl-aħjar interess. Responsabilta ħadu l-Gvern?